Il-Gvern se jibqa' impenjat fil-ħidma tiegħu f'diversi oqsma permezz ta' deċiżjonijiet u twettiq tal-bidliet meħtieġa. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'kollegament telefoniku fuq il-programm Paperscan. Meta tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern fl-eqel tas-sajf, il-Prim Ministru sostna kif din komplet intensifika f'dan iż-żmien anke permezz ta' aktar investiment fejn tidħol l-indafa pubblika. Ħadna dik id-deċiżjoni li niffokaw ħafna fuq il-kwistjoni taż-żamma tal-indafa pubblika. Difatti dil-ġimgħa propju bdejniha b'aktar investiment f'apparat tat-tindif u hemmhekk għamilna għażla wkoll li ninvestu f'apparat tat-tindif li huwa mammar bl-aqwa u bl-aħjar teknoloġija fosthom illi dik li tippermetti monitoraġġ f'ħinijiet reali fit-toroq u l-postijiet pubbliċi tagħna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar iż-żamma tal-ordni li bħal indafa pubblika hija fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern. Hawnhekk fakkar fl-infurzar fejn jidħlu l-imwejjed u s-siġġijiet tal-istabbilimenti tal-ikel u tenna l-importanza tar-rispett fost il-komunità. Huwa semma wkoll ix-xogħlijiet ta' restawr u investimenti fis-saħħa li komplew madwar il-pajjiż. Brabta mal-infurzar, Dr. Abela sellem il-ħidma l wettaq il-Korp tal-Pulizija matul din il-ġimgħa brabta ma' traffikar uman. U hemmhekk rajna l-forzi tal-ordni tagħna jaġixxu bis-saħħa biex jipprevjenu u jaqbdu dak li s-soċjetà tagħna ma tridx. Dawn huma atti li ngħidulhom li huma kodardi. Atti illi ibaxxu d-dinjità tal-bniedem. U huwa tajjeb ħafna illi l-forzi tal-ordni tagħna l-Korp tal-Pulizija ħadem mod tant metikolus biex dawn l-allegati aggressuri li kienu qed jabbużaw mill-bnedmin għal skopijiet ta' prostituzzjoni wkoll inqabdu ġew prosegwiti wkoll. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ġimgħat li ġejjin għall-Partit Laburista biex dan jibqa' jiġġedded. Dr. Abela iddeskriva l-ġejjieni bħala importanti biex il-Partit Laburista jibqa' jwieġeb ħidma u b'umiltà b'mod partikolari fid-dawl tal-aħħar żewġ riżultati elettorali. Kompla jinnota kif il-Partit Laburista hemm l-entużjażmu u semma l-attiviżmu matul il-kampanja elettorali iżda anke matul il-Konferenza Ġenerali Straordinarja fejn twesset l-eliġibilità għal karigi importanti fih dan il-partit. Dat deċiżjonijiet issa joħodna lejn id-deċiżjoni tant importanti li se tkun qed tittieħed f'nofs Settembru fejn naraw dan il-proċess ta' ħatriet f'karigi ewlenin tal-Partit Laburista biex inkomplu nibnu fuq dak il-ħafna tajjeb illi għamilna f'dawn l-aħħar snin. Dr. Abela ringrazzja lil Randolph De Battista għal-ħidma tiegħu u feraħ lil Leonid Mackay għax-xogħol li se jagħmel bħala kap eżekuttiv tal-partit. Il-Prim Ministru tenna kif il-prinċipju tas-sewwa għandu jibqa' jixpruna l-ħidma tal-Partit Laburista li tkun riflessa f'dak li jagħmel il-Gvern. Nibqgħu partit li jkun miftuħ għal kulħadd, appellabbli għal kulħadd. U kif tkun appellabbli għal kulħadd? Billi dejjem tiddeċiedi favur dak li hu sewwa. U x'inhu s-suġġetti x'inittema llum missejt numru ta' temi u suġġetti. Kollha kemm huma għandhom prinċipju komuni warajhom, is-sewwa.